Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazza ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu kun ma'kom il-koll. Intom u jien perfetti? Il-Mulej jistidinna kunu perfetti. Jista' jkun li nkunu perfetti? Nimxu lejn il-perfezzjoni. Din hija l-bixxa ta' kull nissani. Biex tiċċelebraw din il-laqgħa mal-Mulej fil-Ewkaristija, narfu n-nuqqasijiet tagħna, id-nubet tagħna, u narfu wkoll il-ħnina kbira ta' Alla li dejjem lest li jaħfrinna u jigwidana lejn il-perfezzjoni. Għalhekk nitolbu maħfra flimkien. Nistqar Alla li jista' kollox u li l-komuti li jingħaddi b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-amin u billi ħallejt mirjieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħek. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem verni lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Il-udisa din nofru b'suffraġġju ta' Robert Ferrante. Nitolbu. U Alla, int ħejjejt ġejt li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' mħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox u hekk niksbu il-ġid li wetna li hu aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-imħalfin. F'dak iż-żmien, uliet Iżrael għamlu l-ħażin f'għajnejn il-Mulej u servew lill-allat ta' Baalim. Telqu l-Mulej, alla ta' missirijiethom li ħariġhom mill-art tal-Eġittu u marru wara allat oħra minn fost l-allat tal-ġnus ta' madwarhom u bdew jadorawhom. Unkullaw lil-Mulej. U telqu lil-Mulej u servew lil-Baal u lill-Astarot. U xenet il-kolla tal-Mulej għal-Izrael. U telaqhom fidejn il-ħallilin li serquhom u bijawhom fidejn l-edewwa tagħhom ta' madwarhom. Hekk li ma setgħux iżjed jieqfu l-edewwa tagħhom. Kull meta kienu joħorġu għat-taqbit, id il-Mulej kienet kontrihom, bħalma kien qal il-Mulej u kif kien ħalfilhom il-Mulej u kellhom dwejja kbar. U l-Mulej kien iqajjem lill-mħalfin u dawn kienu jsalvawhom minn nit il-ħellelin. Imma anqas mill-imħalfin tagħhom ma semgħu. Anzi, żnew wara allat oħra u adorawhom. Malaj warbu mit-triq li mxew fija missirijiethom li semgħu l-liġijiet tal-Mulej ħaġa li huma m'għamluwiex. U kull meta l-Mulej kien iqajmilhom l-imħalfin, il-Mulej kien ikun mal-imħallef u kien isalvhom minn id l-edewwa tagħhom. Sakemm kien idum ħaj l-imħallef għax kien il-Mulej iħenna l-krib tagħhom minħabba dawk li kienu jaħruhom u jaksuhom. Iżda meta kien imut l-imħallef, kienu jerġgħu jitħassru u jsiru qar minn missirijiethom u jmorru wara allat oħra biex jaqduhom u jadorawhom. Qatt ma nqatgħu mill-lemejjeħ ħżiena tagħhom mill-lebusija ta' rashom.
il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla, ftakar fija mulej fimħabtek għal-poplu tiegħek. Ftakar fija mulej fimħabtek għal-poplu tiegħek. Missirijietna ma erdux il-popli kif il-mulej kien qalilhom, imma tħaltu mal-ġnus u talmu d-drawiet tagħhom. Ftakar fija mulej fimħabtek għal-poplu tiegħek. Taw qima lill-idoli tagħhom li saru bħal nassa għalihom. Qatlu b'sagrifiċċji lix-xjaten lill-uliedhom subien u bniet. Ftakar fija mulej fimħabtek għal-poplu tiegħek. Hekk tħasbu bl-emejjel tagħhom u żnew bl-imġiba tagħhom. Għalhekk inkollha l-mulej għal-poplu tiegħu u stmel il-wirt tiegħu. Ftakar fija mulej fimħabtek għal-poplu tiegħek. Ħafna bdrabi u ħelisom iżda huma websu rashom miegħu. Iżda hu ħares lejn lem tagħhom x'in sema it-tnejt tagħhom. Ftakar fija mulej fimħabtek għal-poplu tiegħek. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-sadna tas-smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien ressaq wieħed fuq Ġesu u għallu: Mallem, x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? U Ġesu għallu: Għax tistaqsini fuq it-tajjeb? Wieħed hu t-tajjeb. Jekk inti trid tidħol fil-ħajja, ħares il-kmandamenti. Liema staqseh dak? U Ġesu wieġbu: La taqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixxitx fil-fals, weġġaħ lill-missierek u lill-ommok, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Qallu żagħżugħ: Jiena dan kollu ħaristu, x'inqos li jiżjed? Wieġbu Ġesu: Jekk trid tkun perfett, mur beħ il-ġid li għandek, għatih lill-foqra u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Iż-żagħżugħ kif sema dan, tela qalbu sewda għax kien għan ħafna. Il-kelma tal-mulej. Xi ħut minna naħseb id-din hawnhekk f'dan is-santwarju ta' Pinu biex nitolbu l-Madonna ta' Pinu xi grazzja. U hija ħaġa sabiħa. Imma tkun isbaħ jekk kieku waħda nagħtu widen għal dak li smajna li hija l-kelma ta' Alla. Għaliex? Għaliex il-fidi tagħna mhijiex oġġett li takkwistah darba għal dejjem, imma hija ħajja, hija mixja lejn il-mulej. U dawk l-intenzjonijiet tajba li għandna ikunu pass tajjeb fil-mixja tagħna. U x'mixja rridu nagħmlu? Fil-Vanġelu tal-lum smajna jekk trid tkun perfett, imxi mal-kmandamenti tal-Alla, anzi iktar. Kun free, kun libru minn kull ostakolu li telfek laqda ma' Alla anke perfetta. Għax il-mulej Ġesu darba qal disċipli tiegħu: Kunu perfetti kif hu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Issa nafu li l-perfezzjoni
diffiċli. U ftit persuni matul is-sekoli narfuhom bħala perfetti, anke l-istess qaddisin. Imma Ġesu la jikmandana, la jixtieq li nkunu iktar perfetti, naħseb huwa taġġid kbira lina. La qegħdin hawnhekk ukoll huwa sinjal li għandna relazzjoni tajba jew nixtiequ illi relazzjoni tagħna mal-mulej tkun sewwa. Imma nafu wkoll illi il-mulej Ġesu qatt mu kontent biżżejjed ma' dak li nagħmlu miegħu, irid dejjem xi ħaġa iktar għax iridilna l-ġid. Dan iż-żagħżugħ kien bniedem tajjeb, minn żożitu kien jobdi jgħix il-kmandamenti, imma donnu kien jonqsu xi ħaġa. U veru kien jonqsu li jkun liberu mir-rabta żejda mal-ġid materjali. Il-ġid materjali għal dan il-bniedem ma kienx mezz ta' perfezzjoni, imma ideal fil-ħajja. U nafu li r-rikkezza, u r-rikkezza tfisser mhix kemm għandek, imma kif tuża dak li għandek. Jista' jkun ftit u jista' jkun ħafna. Għaliex ir-reba l-istedina tal-ġid materjali u sabiħ u jidher li se jagħtina garanzija, imma nafu wkoll kemm delużjonijiet jinħolqu meta jkun hemm rabta żejda ma' ġid materjali fejn titlef il-paċi miegħek innifsek għax ma tgħix kuntent, għax trid dejjem iktar. Tista' tkissirlek ir-relazzjoni tiegħek mal-oħrajn fil-familja jew fuq ix-xogħol, ma tarafx dik l-istedina li tħobb lill-oħrajn, li tkun ta' utilità tajnuna lill-oħrajn, illi jġibu l-ferħ. Allura eżesbieb, l-istedina li jemninna Ġesu, nistgħu ngħidulu x'jonqosni fil-ħajja. Hawnhekk jgħidu l-ħajja ta' dejjem. Il-ħajja ta' dejjem mhijiex fis-sema bista, ma dik l-aħħar waħda. Il-ħajja ta' dejjem, il-ħajja tas-saltna tal-Alla hija li ngħixu maqudin mal-mulej. Allura Ġesu jixtieq illi nkunu maqudin miegħu f'kollox u qabel kollox biex verament nkunu mixja ta' ħajja tajba, ta' ħajja serena, ta' ħajja libera minn kull ostakolu, minn kull tentazzjoni tal-ħażen. Għalhekk eżesbel, friġlejn il-Madonna ta' Pinu. Nistaqsu l-mulej. X'inqosni mulej? U nħallu kellemna. Ir-rabta tiegħi li mija l-ikbar mal-mulej, mal-valuri tal-fidi, mal-valuri tat-tagħlim, mas-smeħ tal-kelma tal-Alla, jew dak li jidhirli jien illi il-pjanijiet tiegħi mhux dejjem ikunu tajbin u mhux dejjem iġibuli l-veru ġid. Jekk friġlejn il-Madonna kif hija stess kienet tgħid lill-mulej stess hawn jien ikun binni skont kelmtek ta' risposta mhux biss immedjatament imma tul il-mixja tagħha sa meta waslet biex tkun mal-Apostli fil-ġurnata tal-Pentekoste. U allura il-mulej jistidinna imxu lejn il-perfezzjoni. Għamlu l-almu tagħkom biex tinaqdu iktar mal-mulej u nħallu dawk fil-ġenb dawk l-ostakoli li jtelfuna s-serenità u l-paċi. Ħuti eżjes, ċerti li l-missier tagħna fis-smawiet huwa Alla ta' mħabba bla jes. Irresqu qudiemu fil-fiduċja dawn it-talbet tagħna waqt li ngħidulu uri lilna mulej li mħabba tiegħek, uri lilna mulej li mħabba tiegħek.
sabiex il-Knisja tgħix u tħabbar b'mod ċar u sempliċi il-valuri tal-kmandamenti tagħha nitolbu. Ej, il-mħabbta tiegħek. Sabiex kull bniedem li huwa fid-dinja iħossu maħbub minn Alla personalment nitolbu. Uri lilna mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex iż-żgħażagħ jilqgħu bil-ferħ is-sejħa li l-mulej jagħmlilhom biex jimxu warajh aktar miqrib nitolbu. Mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex din il-komunità preżenti hawnhekk f'dan is-santwarju u dawk li huma maqogħdin magħna bil-mezzi soċjali b'xhieda ħajja ta' fidi tagħha tkun għajn ta' vokazzjonijiet ġodda nitolbu. Għal dawk il-pellegrini li jitolbuna nitolbu għalihom lill-Madonna. U aħna nitolbu u nistiddu wkoll lil dawn ħutna biex jimxu wara l-eżempju bl-interċessjoni ta' Marija lejn Ġesu nitolbu. Il-mħabba tiegħek. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore Gesù ci illumina la novità della nostra vita verso il suo amore, che ci richiede la via della perfezione. Chiediamo il suo aiuto perché lo Spirito Santo illumini le nostre scelte, i nostri pensieri e le nostre azioni, perché siano uniti sempre al suo amore. Preghiamo, nitolbu, uri lilna mulej l-imħabba. U fl-aħħar ir-res ukoll it-tal personali tagħna. Isma' mulej dawn it-talbiet tagħna watina li ma ndawrux ħarsitna minn fuqek imma nibqgħu miexjin warajk il-jem kollha ta' ħajjitna bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minn misralina il-ħobs tal-ħajja. Il-misteru tal-għalbimma u lilli jibdu sem fil-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li nofrulek, frott tad-dili u xogħol il-bniedem li minn misralina ix-xogħol tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Il-qamu lej dal-offerti li bijom namlu mijek bidla glorjusa, għax waqt li aħna nofrulek mill-frott ta' xogħolna u tal-art, inta tina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiera ta' sew mister Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dalodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddulek ħajja. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irroddulek ħajja. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibtu maqtajja tal-anġu qaddisin u ferbi infaħru u intennulek Qaddis, Qaddis.
qaddis, mulej Alla tal-eżerċit, smawet u l-arf umlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-oli tasmu, mbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli tasmu. Qaddis tas-sewin mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kell ser jingħata biex mirraj xibati bħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċiplu tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-martijek mulej, nxandru bil-fer għamu, nek sama tiġi fil-glorja. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewtu l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax bok til-għana, għawn u dimek biex naħduk. Mitċa kontani tolbu l-Spiritu Santi għadna f'nisewijiet li jinna nifdu sem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. U għattaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14, l-isqof tagħna Anton, il-Ministru u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar fil-qaddej tiegħek Robert Ferrante li joġbok issejjaħlu għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll f'daħħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli San Ġospeka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-siel li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja u tama nitolbu kif jallimna Ġesu. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li tritint kif is-sema jdoflak. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la d-daħannex fil-ġri, iżda ħlisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tiba tijak il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħek, la tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf tal-Alla mulej Ġesu Kristu li tqarbilu ma tkunx ta' kondannarja iżda. Għamina tiegħek tkun ħarsin fejqan tar-Ruħ u Ġesu. Danu Ġesu, danu li jnaħħi d-nubet tad-dinja.
ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier venu l-Spiritu Santu. Nitolbu, mulej, bitqarbina rċivejna dal-ħodu, inta milna xirka wahda ma' Kristu. Blumilta kolla nitolbu tjiba tiegħek biex insiru nixbħu f'din id-dinja, ħanaslu fil-ġenna u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu
skont l-intenzjonijiet tagħna u ta' dawk ukoll li jitolbuna nitolbu għalihom. Biex il-ħajja tagħna tissaħħaħ dik il-mixja lejn il-perfezzjoni li Ġesu jistidilna. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirke inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina meta nbib, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.